سلطان تا سما و الأرض ملكوت بام أتسا نسمعك تكلمنا اللوم في سكت الكلماتك تكون الدول لكاتشي دلاميت. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis l-ewwel nett nixtieqilkom l-għodwa tajba, ejjew nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà fi skitt ta' qalbna nitolbu maħfra lil Mulej. Int li l-qajt bimħabba kbira l-indiema ta' Pietru Mulej ħniena. Int li wett il-ġenna li l-ħallil it-tajjeb Kristu ħniena. Int li tidħol għalina mitinbejn quddiem il-Missier Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-ruħħuna Joseph Muscat. Nixtieq nitlobkom eżis ħut illum ukoll matul dil-ġimgħa l-bieraħ sal-festa tal-konverżjoni ta' San Pawl il-25 ta' Jannar, il-Knisja tagħmel dik li tissejjaħ il-ġimgħa ta' talb għall-għaqda fost l-insara. Meta ngħidu nsara ifisser dawk kollha li jemmnu li Ġesu huwa l-Iben t'Alla li sfortunatament matul iż-żminijiet matul dan l-2000 sena ta' Kristjanieżmu ma bqgħux familja waħda nfirdu bejniethom. L-akbar żewġ firdiet fost l-insara seħħu. Waħda fl-1054 meta l-insara Ortodossi inqatgħu mill-Knisja ta' Ruma biex niftehmu l-Knisja Kattolika, u mbagħad fis-seklu 16 meta l-Protestanti li nfirdu f'ħafna gruppi mbagħad bejniethom ukoll inqatgħu mill-Knisja Kattolika. U għalhekk eżis ħut illum hekk nitolbu bil-qalb biex dawk kollha li jemmnu l-Ġesu l-Iben t'Alla jkunu familja waħda. U l-ikbar sinjal tal-għaqda tagħna huwa l-Papa ta' u anke fl-istess Knisja hemm bżonn ħafna nitolbu għall-għaqda, eżis ħuti għax kultant il-bniedem rasu jibsa, kultant il-bniedem rida tgħaddi tiegħu minn għalih li tgħaddi tiegħu u iżjed importanti mill-għaqda. Ma mhux hekk eżis ħuti. Għalhekk nitolbu bil-qalb illum u nafdaw dit-talba f'idejn Omna il-Madonna ta' Pinu għall-għaqda fost l-insara fid-dinja kollha. Nitolbu. O Alla ta' seta bla tarf li taħkem fuq kollox fis-sema u fl-art, isma' bit-tieba t-talb tal-poplu tiegħek u agħtina l-paċi fi żmienna b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien Sawl ħadd 3,000 raġel magħżula minn fost Iżrael u mar ifittex lil David u n-nies tiegħu fuq in-naħa tal-lvant ta' blat il-mod selvaġġi u wasal ħdejn l-imqawel tal-imrieħel fuq it-triq. Kien hemm għar u Sawl daħal fih biex jaqdi bżonnijiet tiegħu u David u n-nies tiegħu kienu qegħdin il-ġewwanet tal-għar. U n-nies ta' David qalulu: Ara, dan hu il-jum li għalih il-Mulej qallek, ara, jiena se nagħtik l-għadu tiegħek f'idejk u tagħmel minnu kif jogħġbok. U David qam u ċarrad bis-serqa il-keffa tal-mantar ta' Sawl. U ġara li David stess ħass il-kuxjenza tniġżu għax qatta l-keffa tal-mantar ta' Sawl. U qal lin-nies tiegħu: Iħarisni l-Mulej, ma jkun qatt li nagħmel dan lil Sidi, il-midluk tal-Mulej, li mmiet idi fuqu għax hu il-midluk tal-Mulej. U David ipperswada lin-nies tiegħu bi kliemu u ma ħallihomx iqumu għal Sawl. U
u Sawl qam u ħareġ mill-lar għal triqtu. Imbagħad wara dan David ħareġ mill-lar u beda jgħajjat wara Sawl u jgħidlu: Sidi s-Sultan. U Sawl ħares lura u David niżżel wiċċu sal-art qudiemu u sellimlu. U David qal lil Sawl: Għaliex tisma' milli jgħidulek in-nies? Ara David qiegħed ifittxek biex jagħmillek id-deni. Ara, illum rajt b'għajnejk li l-mulej illum erħiek f'idi fil-għar, imma jien ma rridx noqtlok għax għedt ma rridx immiet idi fuq sidi għax hu l-midluk tal-mulej. Ara, missieri, il-keffa tal-libsa tiegħek f'idejja. Jiena qtajt il-keffa ta' mantarek u ma qtiltekx. Ara, u kun naf li ma hemm ebda ħażen jew għerq f'idejja u ma offendejtek b'xejn. U b'dan kollu int tistad li ħajti biex tneħħieli. Jagħmel ħaq il-mulej bejni u bejnek u jitħallas minnek għalija l-mulej, imma idi ma tintrefax fuqek. Kif jgħid il-proverbju fil-qedem, mill-ħsiena joħroġ il-ħażen, imma idi ma tintrefa qatt fuqek. Wara min ħareġ is-Sultan ta' Iżrael? Wara min qiegħed tiġri int? Wara kelb mejjed? Wara birawt? Ħajkun imħallef il-mulej u jagħmel ħaq bejni u bejnek. Ħajara u jqis il-kawża tiegħi u jeħlisni minn idejk. Meta David temm dan il-kliem, Sawl wieġeb: Dak huwa leħnek David ibni. U Sawl olla leħnu u beka. U s-sokta jgħid lil David: Int bniedem sewwa aktar minni, għax int għamilt il-ġid miegħi u jien għamiltlek id-deni. Imma llum int għamilt ġid akbar minni. Għaliex il-mulej erħieni f'idejk u int ma qtiltnix. Kif jista' jkun li wieħed ifittex l-għadu tiegħu u mbagħad iħallih għaddej għal triqtu bisliem? Il-mulej jimliek bil-ġid u r-risq għaliex int għamilt miegħi llum. Illum araft li inti żgur is-Sultan u f'idejk is-Saltna ta' Iżrael tkun fis-sod. Il-kelma tal-mulej. Ħenna għalija u Alla, ħenna għalija. Ħenna għalija u Alla, ħenna għalija, għax fik jiena nsib il-ken tiegħi, għaddel ta' ġwan ħajk nistken sakemm jgħaddi il-hemm minn fuqi. Ħenna għalija u Alla, ħenna għalija. Insejjaħ lill-Alla luli, lill-Alla li jieħu ħsibi, jibgħat mis-sema u jsalvani, jitfa' lajb fuq min jaffiġni, jibgħat Alla t-tieba u l-fedeltà tiegħu. Ħenna għalija u Alla, ħenna għalija. Oħla il-fuq mis-smawijiet u Alla, uri l-glorja tiegħek fuq l-art kollha, għax mola smawijiet it-tieba tiegħek sa sħab il-fedeltà tiegħek. Ħenna għalija u Alla, ħenna għalija. Alleluja, alleluja, alleluja. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u f'danna il-ministeru ta' din il-ħbiberija. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu tela fuq l-għolja u sejjaħ leħ lil dawk li ried. U ma resqu leħ għażel 12 li semmihom apostli biex jibqgħu miegħu u biex jibgħathom jippritkaw u kollhom is-seta li jkeċċu x-xjatem. Għażel mela 12 Xmun li taħu koll l-isem ta' Pietru u Ġagbu ta' Zebedew u Ġwanni u Ġagbu li tomu koll l-isem ta' Boanerġes, jiġifieri u Litirrat, u Indrej u Filippu u Bartilmew u Mattew
u Tumas u Ġagbu ta' Alfew u Taddew u Xmun il-Kanani u Ġuda l-Iskarjota dak li tradih. Il-kelma tal-mulej. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Isisħuti naħseb li kemm il-darba f'dawn l-aħħar snejn smajna min jgħid u xekk li aħna l-Maltin u l-Awċejn donnu iktar minn għaddi żmien, donnu aktar qed insiru poplu rrabjat. Tinnu ta' ħafna din, donnu hemm fina borma tali u għal kull ħaġa ta' xejn nkunu rridu ntiru għal xulxejn u nieklu xulxejn. Mhux sinjal sabiħ ta' dan iżisħuti jekk anki tisma' fl-aħbarijiet inċidenzi ta' vendetta ħanejtek u xek ta' outburst ħanejdilek bl-Ingliż ta' rabja kbira. Tgħid għaliex aħna l-poplu Malti u Awċi donnu ntlejna bir-rabja lejn xulxejn. U dan huwa sinjal u xekk iżisħuti li f'qalbna m'għandniex paċi ta' il-bniedem irrabjat huwa l-bniedem li tilef il-paċi ta' qalbu eżisħuti ta'. Mhux għax ir-rabja fija nnifisha ħażina ħanerġa' ngħid hekk. Mela r-rabja emozzjoni hija ħanejdu hekk outburst of energy li nħossu ġo fina u xekk din l-imbuttatura ta' enerġija li nħossu ġo fina. Ġeneralment l-rabja suppost tkun u xekk quddiem xi problema, quddiem xi threat, ħanejda bl-Ingliż ukoll, li naffaċċjaw din l-imbuttatura ta' enerġija biex nirreaġixxu. Però r-rabja mhux suppost tibqa' ġo fina l-ħin kollu, inħossuha titla' u niddiljaw magħha b'mod tajjeb ovvjament u xekk għax imbagħad mhux ir-rabja li tħoss hija l-ħażina ma x'tagħmel. Jekk jiena għax irrabjajt ħassejt ir-rabja bdejt ngħajjat jew bnejt inweġġa' ħadd ieħor bil-sin hekk għamilt ħażin u xekk. L-emozzjoni fiha nnifisha mhijiex la tajba għas ħażina. Eżisħuti imma bħal kull emozzjoni oħra r-rabja u l-emozzjonijiet l-oħra fihom infushom huma reaction naturali, reazzjoni naturali li nħossu ġo fina li la tajba u nqas ħażina. Però mbagħad meta r-rabja ssir stat fina nispiċċaw bil-moħħbi f'qalbna l-ħin kollu rrabjati. Hemmhekk issir ħsara kbira ħafna. Kbira ħafna ta'. Għax imbagħad nibdew għal kull ħaġa ta' xejn nfuru, ntiru għal xulxejn, kull naqra ma nissapportuhiex u ssir ħafna u xekk iżisħuti hu tagħmlilna ħafna ħsar. Eżempju ta' dan li qegħdin ngħidu smajna fl-ewwel qari tal-lum dan Sawl. Sawl li dineb żbalja bl-ikraħ. Ma kienx kapaċi jindem, ma kienx kapaċi jammetti jgħid isma' żbaljajt. Mulej jaħfirli, ma kienx kapaċi jammetti l-iżbal tiegħu. Baqa' u xekk lil David minkejja li David ma għamlu l-ebda ħsara sempliċement għax jgħajra għalih jipprova jpattijielu. Kif tista' qalb ta' dan it-tejb issib il-paċi mulej? Eżisħuti, kif tista'? Ma tistax issib il-paċi. U għalhekk illum l-ewwel riflessjoni li toffrina l-kelma t'Alla li kull wieħed u waħda minna jinżel fil-fond ta' qalbu u jgħid jien f'qalbi x'hemm. Jien f'qalbi Alla ħares qatt hemm dan l-istat ta' rabja, il-ħin kollu rrabjat. Jien hemm xi ħaġa fil-passat tiegħi, fil-preżent tiegħi li tant qed iddejjaqni li m'iniex kapaċi naċċetta. X'għandi nagħmel jekk u hekk? L-ewwel ħaġa nipprova nara nistax niskopri x'inhi din l-esperjenza passata jew preżenti li mhux qed naċċetta. Nipprova niddilja magħha waħdi għall-bidu u x'hekk nara nistax bil-mod il-mod naċċetta minn ma nibqa' rrabjat. Però mbagħad ħafna drabi jeżisut meta kien hemm dawn l-affarijiet kunna bżonn tal-għajnuna ta'. Aħna llum qegħdin ngħixu fi żmien għall grazzja tal-Alla u ħafna għajnuniet psikoloġiċi, counseling, jagħmlulna ħafna ġejt dawn meta ikun hemm stat bħal dan u nsibu min niftħu qalbna mhux darba u tnejn, tkun xi ħaġa ftit long term biex kif niftehmu hekk. Tenna immens għal stat ta' rabja jew stat ta' dwejjaq jew stat kull stat ieħor negattiv li jkun hemm ġo fina kontinwament jagħmlilna ħsara kbira. Nisimgħu l-istorja ta' Sawl li baqa' jaffex sal-aħħar imbagħad u x'hekk. Il-Vanġelu tal-lum jagħtina xena sabiħa ħafna u x'hekk.
Innotaw ftit Ġesu sejjaħ lejh dawk li ried. Mhux hekk, mela ried jażel 12 li jsemmihom apostli. Smajna diġà s-sejħa tad-dixxiepli. X'inhi d-differenza bejn dixxieplu u apostlu? Huma żewġ kelmiet ġejjin mill-Grek tat-Testament il-Ġdid, tinsewx li t-Testament il-Ġdid oriġinarjament inkiteb bil-Grek mhux tal-lum ta' dak iż-żmien, mhux hekk. Għax il-Grek dak iż-żmien kien qisu l-Ingliż tal-lum biex niftehmu, jekk tikteb kitba li tixtered mod internazzjonalment kont tikteb bil-Grek, u l-kelma dixxieplu tfisser xi ħadd li jimxi wara xi ħadd ieħor, xi ħadd li jibnu ħajtu fuq Ġesu, dixxieplu. Aħna l-koll imsejħin biex nkunu dixxiepli ta' Ġesu. Mela nisimgħu l-kelma ta' Ġesu u fuqha nibnu l-ħajja tagħna, nifhmuha sewwa u fuqha nibnu l-ħajja tagħna. Però aħna wkoll imsejħin biex nkunu apostli bħal dawn l-apostli ta' il-kelma apostlu, apostolos ukoll u xek. Tfisser xi ħadd mibgħut. Mela Ġesu l-ewwel isejħilna, araw ftit, biex jibqgħu miegħu biex jibgħathom. Id-dixxiep l-apostlu huwa dak li msejħ biex jibqa' ma' Ġesu, ma jibqa' dixxieplu. Jibqa' jibna ħajtu fuq Ġesu ħajtu kollha. Però mibgħut fuq missjoni. U kull wieħed u waħda minna tansara aħna għandna missjoni x'inwettqu. In-nisrani li jħossu li huwa spettatur bħal meta tmur it-teatru u qed tara dak li qed jiġri fuq il-park inti bidejk marbut hekk u titlaq il-bar lejn id-dar u daqshekk. In-nisrani spettatur mhux nisrani veru. X'inhi l-missjoni tiegħek fil-Knisja? Mara tad-dar, minn ikun mara tad-dar imma għamilha bħala missjoni afdata fidejk mill-mulej. Raġel miżewweġ bħala missjoni afdata fidejk mill-mulej. Fuq il-post tax-xogħol ħoss li inti hemmhekk qed twettaq il-missjoni tal-mulej kull fejn inkunu. Dak hu l-apostlu huwa dak li jħoss li qed iwettaq ir-rida tal-Alla għalih kull fejn ikun. Iħoss li l-mulej irid jinqeda bih biex juri l-imħabba tiegħu u xek lejn l-oħrajn hemm fejn ikun, eżis ħuti ta'. U l-Vanġelu jsemmin nisimhom l-apostli. U l-intenzjoni ċara ta' Ġesu li jwaqqaf il-Knisja. Dir Knisja magħmula mill-bnedmejn, mimlijin difetti, mimlijin nubiet, però mhijiex tal-bnedmejn ta'. Min warab l-Knisja minħabba dnub tiegħi bħala saċerdot ta' midneb li jiena, ma jkunx warrab lili, jkun warrab il-Ġesu u l-komunità tal-insara. Huwa żball eżis ħuti ta'. U għalhekk illum hekk nixtiequ nitolbu ħafna għall-Knisja li waqqaf Ġesu, li hija ta' Ġesu, li fiċ-ċentru tagħha hemm Ġesu u li kull ma nagħmlu rridu nagħmluh għal Ġesu u flimkien ma' Ġesu. Eżis ħuti. Nitolbu ħafna l-Knisja l-laqda fost l-insara kif edna fil-bidu u xekk din il-komunità tal-insara li sfortunatament infirdet matul iż-żmien. Żgur li Ġesu ma rridx li l-insara jkunu mifrudin bejniethom, ġejja mis-supervja u mid-dnub tal-bniedem li l-insara infirdu bejniethom. Għalhekk nitolbu biex l-insara kollha jarfu li Ġesu ridna nkunu familja waħda, maqudin flimkien, taħt it-tmexxija tar-rajji il-Papa Pietru u għażlu u xekk. U jekk nemnu li l-Papa li għandna llum huwa magħżul ukoll mill-mulej, jekk ma nemnux imbagħad nistgħu inżarmaw kollox u xekk għax isir kollox business imbagħad. Imma jekk nemnu rridu nemnu li Papa Franġisku huwa r-regal ta' Alla lill-Knisja u lid-dinja tal-lum. Għalhekk nitolbu l-mulej jagħtina l-għajnuna tiegħu, eżis ħuti, biex inkunu nsara veri. Insara li kapaċi b'kuraġġ jinżu fil-fond ta' qalbhom jaraw x'hemm biex isibu paċi magħhom infushom għax min m'għandux paċi miegħu nnifsu ma jistax jgħix fil-paċi mal-Alla u mal-oħrajn kif smajna fl-ewwel qari. Insara li jħossuhom msejħa li jimxu wara Ġesu u li jwettqu l-missjoni li Alla jafdalhom f'idejhom. Kieġobkom qmu bil-wieqfa. Ħuti Jeżies naqdu t-talba tagħna mat-talba ta' Kristu li Kristu jagħmel għalina lill-Alla l-Missier u bil-leħen tal-Ispiritu li hemm fina ngħidu mulej jismana u ħenna għalina flimkien. Bierek il-ħidma pastorali tal-Papa Franġisku tal-isfijiet u tas-saċerdoti li inti tibgħat fid-dinja biex ikomplu l-evanġelizzazzjoni mibdija mill-Apostli. Nitolbu mulej jismana. Kun ma dawk fostna li impenjaw ruħhom fil-politika, għamil li l-azzjoni politika u soċjali tagħhom tkun sinjal tal-ħidma tiegħek fid-dinja għal paċi u għal ħelsien ta' kulħadd. Nitolbu
ħu fidejk il-kawża tal-immigranti, tal-rifuġġjati u tal-anzjani abbandonati. Fakkarna li kull ma nagħmlu magħhom u ma' minnu bħalhom nkunu qegħdin nagħmluh miegħek stess. Nitolbu Mulej jismana. Għati lilna u lil kull mejn bħalna jiġi ta' spiss il-Knisja li narfu nibnu rapport personali ma' Ġesu sabiex nkunu kapaċi nikkomunikaw mal-oħrajn is-sbuħija tal-fidi tagħna. Nitolbu Mulej jismana. Nkomplu nitolbu għax-xita, xita tal-art li artna tant teħtieġ, nitolbu għal paċi fid-dinja, nitolbu għal laqda fost l-insara, nitolbu għal ħutna l-anzjani morda, persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli. Nsemmu lil ħafna minn dawn ħutna ma' qudiem magħna permezz tat-televiżjoni u mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali. Nitolbu għal dawk li jitolbuna, nitolbu għalihom u dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna. Fiskiet nofru t-talba tagħna lil Mulej. O Alla, Inti ssejjaħ lil kull wieħed u waħda minna bisimna, iġbidna dejjem aktar lejk u għamilna strumenti tas-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Siedna. Mbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru dan l-mawun bejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna qum li wniedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni Mulej miż-żuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina Mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixraq, għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ l-emejl tal-fidwa tagħna bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Niżżu ħajr lil Mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew missier Qaddejs, tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu li ben tiegħek li bih għamilt kollox u li inti battulna bħala Salvatur u Feddej magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwieled minn Marja Verġni u temm ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddejs u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmina l-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u mal-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddejs, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-Mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sewwient Mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għal-ruħħuna Joseph Muscat. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħut il-bniedem li jrid jagħmel ir-rida tal-Alla f'ħajtu, irid ifittex ukoll li jeduka l-emozzjonijiet tiegħu dak li jħossġu fih, l-emotions u l-ħsibijiet tiegħu. Mhux hekk, mhumiex ħżiena fihom infushom kif għedna, però jistgħu sfortunatament minħabba esperjenzi tal-ħajja jagħmlu naħsara kma nieħdux ħsiebhom, kma nittrenjawhomx, kma nedukawhomx. U għalhekk waqt li ħanejdu t-talba tal-missierna l-Alla nofru lilna nfusna kif aħna bl-emozzjonijiet tagħna u nitolbu ħjienna ħalli ma nibżgħux minnhom l-emozzjonijiet tagħna. Jekk għandna xi problema ma nibżgħux nieħdu ħsiebha u nfittxu minn jenna biex hekk l-emozzjonijiet tagħna mhux ifixkluna fil-ħajja, ma jgħinuna ngħixu rida tal-Alla u nwettqu l-pjan ta' Alla għalina. Mhux hekk ngħidu flimkien: missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi salvnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek: inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla li tneħħi li Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbin bil-ġisem mid-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħek, iżda ħina tiegħek tkun għalija l-ħarsien bil-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu Ġesu il-ħaruf tal-Alla, danu dak li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej
ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jitkellmu waħda u ruħi tkun infejlu. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni l-ħajja. Dem ta' Kristu jħarisni. Eżis ħut illum il-ġimgħa nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu msallab. Ġesu jgħallimna li min ikollu l-vera paċi tal-qalb l-ebda salejb ma jtelfu l-paċi ta' qalbu, mhux hekk. Insellmulu bil-qalb lil Ġesu, nadurawk, o Ġesu imberkuk. Nadurawk, o Ġesu imberkuk. Nadurawk, o Ġesu imberkuk. Nitolbu. Atina mulej l-ispiritu tal-imħabba tiegħek biex kif tmajtna l-koll minn ħubża waħda tas-sema, hekk ukoll fit-tiba tiegħek tagħmilna qalb waħda bejnietna bi Kristu Siedna u t-talba tagħna l-laqda tal-insara se nafdawha f'idejn l-Om tagħna tas-sema l-Madonna ta' Pinu, hekk biex tidħol għall-Knisja u tenna ħalli nkunu maqudejn u l-insara kemm jista' jkun jingħaqdu flimkien. Tleta Marjiet fġieħ it-tlet ijiem lill-ġisem tal-Om tagħna Marija dan fil-qabar. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallif id-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.